Il-publikazzjoni sajf ġiet illonċjata waqt il-Fira Nazzjonali tal-Ktieb li għadha kif għaddiet, u dan ir-rumanz li kien ili naħdem fuqu madwar 3 snin huwa l-ewwel rumanz tiegħi. L-artist Ryan Falzon nafu għall-pitturi tiegħu, issa riċenti reġa' lura għall-ewwel imħabba tiegħu, il-kitba. Illum Ryan se jgħidilna aktar dwar l-ewwel pubblikazzjoni tiegħu, rumanz b'isem Sajf. Ħafna nies jafuni għall-pitturi kkoloriti vivaċi tiegħi, biss nista' ngħid li l-ewwel imħabba tiegħi kienet il-kitba u dejjem xtaqt li nippubblika dik kienet ix-xewqa tiegħi bħala tifel qabel bdejt naseb ix-xi. U fl-aħħar saret realtà. Jekk ser nitkellmu fuq l-istorja, jiena ikolli ngħid li ma nivvintax. Bl-Ingliż I rehash reality. Naħseb hemm barra tant kemm hemm assurdità u tant kemm hemm stejjer li naħseb hu eħfef li tisraq milli tivvinta. Li wkoll ġej bid-dinja viżiva kif naħdem jiena fejn jidħol naħdem f'sens ta' collaging, eċetera, eċetera. L-istorja iddur ma' protagonist, ma' narratur maskili, illi huwa indeċis ħafna, ma' jafx xirit, ma' jaf kif jakkwista dak li jixtieq. U jdur ma' l-istaġun tas-sajf f'Malta fej għandna staġun ippakkjata, dejjem qed induru l-emmulaw, innorġu u wisq x'tagħmel u l-konfużjoni. U qegħdin nagħmlu analiżi ta' dan l-istaġun mill-punto di vista ta' dan il-ġuvni illi kifet mhuwi għandeċiż ħafna, naħseb din l-indeċiżjoni wkoll hija riflessjoni tal-ġenerazzjonijiet millenjali u tal-Gen Z li jiena parti minnhom mill-millenjali mhux mill-Gen Z. Għax inkella nkun qed nitkessaħ. Naħseb huwa krudili li tikkumpara għax kemm il-pittura u kemm il-kitba qegħdin ituni modi ta' espressjoni diversi ħafna li nista' ngħid fil-pittura ma sax ngħidu bil-kitba u vice versa li kienet mistoqsija komuni ħafna x'ti preferi. Mhijiex kwistjoni ta' preferenzi, kwistjoni ta' bżonn kważi.